Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti ser tkun struttura trasparenti li turi b'mod ċar ħafna id-dħul u l-ħruġ tal-istess partiti. Qabel ma tidħol fis-seħħ din il-liġi li qed tiġi diskussa bħalissa, żgur ma jistax isir finanzjament tal-partiti mill-Istat. Dan saħħu l-Kummissarju tal-Liġijiet Franco De Bono. Qabel ikollok dan l-istruttura li tkun f'posta din il-leġiżlazzjoni li tkun daħlet fis-seħħ, jiena nemmen illi laqqas għandna biss nikkonsidraw dan l-aspett ta' finanzjament mill-Istat. Dan sabiex ikun żgurat li ma jsirx abbuż minn flus il-poplu. Jekk partit ma tafx lax qed iddaħħal, lax qed jonfoq, forsi qed iberbaq, forsi qed jabbuża. Ovvjament m'għandikx mill-flus tat-taxxi tiffinanzja lil dak il-partit. Dan jistqarru wkoll il-President tal-Kummissjoni tal-Affarijiet Kostituzzjonali tas-Senat Taljan. Il-Gvern Taljan kien daħħal il-finanzjament tal-partiti mill-Istat qabel ma kien daħħal struttura li tippermetti trasparenza fil-finanzjament tal-partiti. L-esperjenza Taljana turi li huma għamlu bil-maqlub ta' dak li qed inkunu qed nagħmlu aħna. Ġifieri l-ewwel daħħlu l-finanzjament mill-Istat, u mbagħad daħħlu rekwiżiti ta' kontabilità. Qabel ikollok dawk ir-rekwiżiti li daħlu fis-seħħ dik l-istruttura li tkun qed topera m'għandekx tikkunsidra ebda tip ta' finanzjament mill-Istat. Il-finanzjament tal-partiti mill-Istat hija waħda mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista.